konferma oħra ta' taħwit fil-korp tal-polizija taħt it-mexxija tal-eks kummissarju Lorenz Kutajjar waslet mill-Ombudsman Anthony Mifsud li sab kif ta' promotions li nataw fil-korp fi żmien Kutajjar kienu inġusti. Lorenz Kutajjar kien il-ħames kummissarju tal-polizija fl ewwel sitt snin tal-gvern Laburista u kien la' naturali ta' Joseph Muscat biex allegatament l-eks-Prim Ministru jibqa' jkollu kontrollu kol fuq il-ħidma tal-polizija kutajjar jibqa m-fakkar għal meta għazelli li jmur jikol fenek minn flok ma mar jinvestiga l-sit Pilatus Bank u għat li dan kien għet jahrab minn pajizna. Għandek fiduċa fil-komissarju? Għandek fiduċa fil-tmesċe fil-komissarju fil-korp tal-polizija. Issa l-ombudsman id-deskriva bħala difettus il-proċess tal-azla tal-assistenti komissarji li sar fil-2016. Ftiċur biss għabell elezzjoni ta' sena Għax sab li l-għażla kienet saret fuq il-fiduċja personali li Lorenz Kutajjar kellu fin nis mażula minn flok l-esperienza taħħom fil-korp. bl jajt li dawn il-promotions saru bi proċess farsa. L-eks su pretendent Carmelo Bartolo kien ressa il-kas u ddim l-ombudsman wara l-ħas li l-proċess sar b-mod Minn da kinar u kawza tal-istess proċess tal ażla Bartolo irriżenja il korp dan il-kaz jisegwi li kien resa aktar kmini rej danastas li bħalissa jinsab bil-lif aktar x fl-axar periodu tijaw għabel ma jirtira mil-korp. L-ombudsman sab li Bartolo danastas kienu sfaw kien vitmi ta' diskriminazzjoni u inġustizja u minn flok intazlu personi li mux bil-fors kien ħakom jintazlu. Barra minnek, tenna l-Ombudsman, il-Kommissarju Lorenz Kutajjar kien injora għal-kollox il-metodu xira biex jinataw dawn it-tip ta' promotions.